Taf kif tipproteġi trademark tiegħek? Fejn tixtieq tipproteġiha? X'inhuma l-oġġetti u s-servizzi tiegħek? Hello, nixtieq nirreġistra trademark tiegħi. X'irrid nagħmel? It-trademark trid tiddistingwi l-prodotti u s-servizzi tiegħek minn dawk ta' ħaddieħor. Irid ikollha xorta distintiva u m'għandix tiddeskrivi dak li tbieħ. It-tieni nett, sabiex ikun żgurat li l-marka tiegħek ma tkunx f'konflitt ma' marki diġà reġistrati jew ma' trademarks oħra li qegħdin fil-proċess ta' reġistrazzjoni, għandek tikkonsulta mal-bażi tad-data ta' trademarks nazzjonali jew pereżempju is-sistema ta' TMView. Hemm tista' ssib trademarks nazzjonali, Ewropej u internazzjonali li huma protetti f'pajjiżna. Jekk il-marka tiegħek hija identika jew simili ma' applikazzjoni pendenti jew reġistrata, tkun qed tirriskja li l-applikazzjoni tiegħek tkun rifjutata. It-tielet nett ftakar li l-protezzjoni ta' trademark tiegħek tapplika biss għal dak il-pajjiż jew reġjun fejn it-trademark ġiet irreġistrata. X'għandi nagħmel wara? Jekk tixtieq tirreġistra trademark tiegħek, trid tippreżenta applikazzjoni. Tista' tagħmel dan online billi żżur is-sit elettroniku tagħna. X'informazzjoni għandi bżonn inkludi fl-applikazzjoni? Għandek bżonn ismek, l-indirizz u d-dettalji fejn tista' tiġi kkuntattjat, rappreżentazzjoni tal-marka tiegħek u x'tip ta' marka hi, kif ukoll lista ta' oġġetti u jew servizzi li għalihom tixtieq tirreġistra l-marka tiegħek. Nista' napplika f'ismi jew f'isem il-kumpanija tiegħi. Persuna jew kumpanija tista' tagħmel applikazzjoni. Importanti tkun taf li l-marka tiġi reġistrata f'isem l-applikant. Għandi bżonn rappreżentant legali? M'għandekx bżonn rappreżentant legali meta tagħmel applikazzjoni. Id-Direttorat tar-Reġistrazzjonijiet tal-Proprjetà Industrijali ma jistax jirkumanda xi aġent partikolari. Madankollu, lista ta' rappreżentanti tinsab fuq is-sit tagħna u jekk tixtieq tista' tagħżel xi ħadd minn din il-lista sabiex jassistik biex tagħmel l-applikazzjoni tiegħek. Il-logo tiegħi jinkludi isem u element figurattiv. X'tip ta' trademark għandi nagħżel fl-applikazzjoni? Trademarks huma mqassma f'tipi differenti ta' marki. Pereżempju, trademarks li huma kliem biss jew taħlita ta' kliem, ittri, numri jew simboli oħra jaqgħu taħt il-kategorija ta' marki tal-kliem. Jekk il-marka jkun fiha simboli mhux tas-soltu, stil jew tqassim, jew grafika jew kuluri, hija marka figurattiva. Marki jistgħu jkunu figurattivi biss jew taħlita ta' kliem u elementi figurattiv. Qabel semmejt oġġetti u servizzi, fejn nista' nsibhom? Meta tapplika l-trademark, trid tispeċifika l-oġġetti u jew is-servizzi li għalihom tixtieq reġistrazzjoni. Biex tfittex oġġetti u jew servizzi tista' tuża l-bazz tad-data tat-TM Class. Kemm iddum il-protezzjoni? Meta trademark tiegħek tkun irreġistrata, din tkun protetta għal 10 snin mid-data tal-applikazzjoni. Tista' ġeddida għal aktar perjodi ta' 10 snin billi tħallas it-tariffa. Kemm iddum ir-reġistrazzjoni ta' trademark tiegħi? Meta tagħmel applikazzjoni, din tiġi eżaminata. Jekk l-uffiċċju jiddeċiedi l-applikazzjoni ta' trademark tista' tiġi reġistrata, din tiġi pubblikata fil-ġurnal online uffiċjali. Jista' jkun hemm dewmien fil-proċessar tal-applikazzjoni tiegħek jekk tiġi mistoqsi għal xi emendi jew kjarifiki. Taħt il-leġiżlazzjoni hemm perjodu ta' 3 xhur sabiex tagħmel oppożizzjoni. Jekk fl-aħħar ta' dan il-perjodu ma jkun hemm ebda oppożizzjoni, il-marka tiġi reġistrata. Ma jimpurtax kemm idum il-proċess, jekk il-marka tiegħek tiġi reġistrata, tiġi protetta mid-data li tkun applikajt. Kemm tiswa? Hemm ħlas mal-applikazzjoni li tkopri klassi waħda ta' oġġetti jew servizzi. Jekk tixtieq iġġedded it-trademark tiegħek, titħallas tariffa speċifika. Tista' tara l-lista tat-tariffi u metodi ta' pagament fuq is-sit tagħna. Normalment il-ħlas ma jingħatax lura. Kun attent minn talbiet tal-ħlas qarrieqa minn terzi persuni. Jekk għandek xi dubju dwar it-talbiet tal-ħlas, ikkuntatti għall-uffiċċju tagħna. Taħseb li din ir-reġistrazzjoni hija utli? M'hemm l-ebda obbligazzjoni li tirreġistra trademark tiegħek, però jekk tirreġistraħħa ikollok ditt esklusiv li tkun tista' tinforza f'każ ta' kontravenzjoni. Importanti wkoll li meta jkollok marka reġistrata u iktar faċli turi l-eżistenza, il-possess u l-iskop tal-protezzjoni tagħha. Ftakar, oħloq marka distintiva, iċċekkja jekk hijiex disponibbli, identifika l-oġġetti u jew is-servizzi tiegħek, iddeċiedi fejn tixtieq tirreġistraħħa, applika reġistrazzjoni ta' trademark u ħallas it-tariffi. Jekk tixtieq aktar informazzjoni, ikkonsulta s-sit tagħna.